Fl-aħħar sentejn in-nies li ġew telqu minn Malta naqsu bi kważi bin-nofs. Dan joħroġ minn ċifri ppubblikat il-ħamis mill-Uffiċċju Nazzjonali tal-Istatistika dwar il-popolazzjoni tal-Gżejjer Maltin. Ma' TVM News il-professur u ekonomista Philip von Brockdorf qal li r-rata ta' żieda ta' ħaddiema barranin f'Malta, partikolarment minn pajjiżi terzi, bdiet tonqos minħabba diversi raġunijiet, ewlenin fosthom minħabba l-miżuri dwar ix-xufiera tal-White u tiema li jqasmu l-ikel. L-għalet minħabba ċertu miżuri fil-fatt li ttieħdu pjuttost reċentement illi fil-fatt joqsu dawk il-ħaddiema li jaħdmu bħala xufiera fuq taxis ovvjament privati. Il-professur Brockdorf jantiċipa li din ir-rata b'mod speċjali ta' ħaddiema barranin bl-inqas ħiliet sa tkompli tonqos. Dan qal minħabba Labour Migration Policy li sa tidħol fis-seħħ mill-ewwel ta' Wissu li ġej u li sejħilha bħala għodda kruċjali f'dan ir-rigward. Kif ukoll għax kif indikat fil-Viżjoni 2050 il-pajjiż se jafas aktar fuq it-teknoloġija u l-intelligenza artifiċjali. Il-Labour Migration Policy illi fil-fatt kien hemm fażi ta' konsultazzjoni dwarha u li hija biex ngħidlek lan tagħha huwa fil-fatt illi kemm jista' jkun ikun ħaddiema barranin li għandhom ċertu kwalifiki. Il-futur diment li implementaw dal-proposti tal-Viżjoni 2050 li nirrepeti lan tagħhom huwa li jkollna ekonomija iktar sostenibbli. Naħseb il-preżenza tal-ħaddiema barranin ma tibqax tikber kif rajna fil-fatt l-aħħar 12 sena. Għal professur Brockdorf fil-ħtieġa ta' ħaddiema barranin dejjem sa tkun hemm, fost l-oħrajn għax il-popolazzjoni qed tikber brata mhux daqshekk maġla. Ir-rata ta' fertilità f'Malta ilha anqas waħda fl-Unjoni Ewropea u bħalissa qed jirtiraw aktar nies milli qed jidħlu jaħdmu. Qed ikollna tfal imma rata tar-riproduzzjoni hija fil-fatt iktar baxxa minn dik li meħtieġa biex ikollok biex ngħidlek tkabbir fil-popolazzjoni. Dak ifisser allura se jkun diffiċli ħafna illi fis-snin li ġejjin dawk li huma tfal eventwalment żgħażagħ jitlu iktar żgħażagħ fid-dinja tax-xogħol. F'Malta r-rata ta' fertilità ta' 1.08 għal kull mara. Ir-rata biex tikber il-popolazzjoni trid tkun ta' 2.1.